L-Awtorità Maltija għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA ħabbret regolamenti ġodda skont id-Direttiva Ewropea għal ħaddiema li jaħdmu f'siti ta' kostruzzjoni. Is-sena li għaddiet f'Malta kellna inċident wieħed biss fuq il-post tax-xogħol li kien fatali. Fl-Ewropa, wieħed minn kull 5 inċidenti fatali fuq il-post tax-xogħol ikunu f'siti ta' kostruzzjoni. Għaldaqstant, bir-regolament il-ġodda li se jidħlu fis-seħħ f'Awwissu se tintefa' aktar responsabbiltà fuq il-kuntrattur jew il-bennej milli fuq il-klijent li jkun talab biex isir ix-xogħol ta' kostruzzjoni. Sit ta' post domestiku jew stabbiliment mhux se jaqpa' responsabbli ta' dak kollu li jiġri. Iżda f'każ ta' inċident, ir-responsabbiltà se taqa' f'idejn il-kuntrattur jew il-bennej. Il-Ministru Helena Dalli qalet li dawn il-miżuri ġodda ser waslu għal aktar protezzjoni għal ħaddiema fuq dawn il-postijiet tax-xogħol. U qed jintefa' dan ir-responsabilità fuq min qed jagħmel ix-xogħol għax inti tista' tkun qiegħda f'post ieħor fil-waqt li qed isirulek xogħlijiet fid-djar jinqala aċċident u inti responsabbli għal dak l-aċċident. Ra dawn ir-regolamenti jgħidu li min qed jagħmel ix-xogħol għandu jieħu jew prekawzjonijiet kollha meħtieġa sabiex ikunu evitati ċertu aċċidenti. Bidl-oħrija li minn żewġ project supervisors ser ikun hemm wieħed li xogħlu jobbligah ħares is-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema u l-ambjent fuq il-post tax-xogħol filwaqt li jara li jittieħdu l-miżuri kollha u li jiġu evitati l-perikli. Il-kap eżekuttiv tal-OHSA Mark Gawci elenka bidliet oħrajn għal ħaddiema li jkunu qegħdin jagħmlu x-xogħol ta' kostruzzjoni fil-għoli. Waħda mill-affarijiet li qed tkun enfasizzati huma l-miżuri tekniċi li jkunu jridu jittieħdu biex jipprevjenu waqgħat mill-għoli kif ukoll fir-rigward ta' armar. Il-waqgħat mill-għoli inkluż minn fuq l-armar li jintuża fil-postijiet tal-kostruzzjoni sfortunatament jibqa' waħda mill-kawżi l-iktar komuni ta' inċidenti fil-post tax-xogħol. Dr. Gawci saħaq li min ħaddem irid ikompli jipprovdi l-affarijiet protettivi filwaqt li l-ħaddiem obbligat jagħmel użu minnhom.